monsta tal-isla u differenti wkoll l-ammonta dajja sar ix-xeb kollox għandna seba 12 il-dajsa, seba minnhom Maltin, u mbagħad il-bqija huma dajjes li fuqhom hemm jew krus Taljani jew inkella qaddifa minn pajjiż differenti tal-Ewropa. Nagħtikom il-korsiji kif jinsabu il-dajjes din l-ewwel parti tal-tiġrija f'kejn f'korsija numru 1 eżattament aktar viċin tal-naħa tal-Valletta Waterfront hemm id-dajsa ta' Mar Samxet u mbagħad f'korsija numru 2 dajsa minn baqaddifa Taljani. F'korsija numru 3 l-isla, f'korsija numru 4 Birżebbuġa, f'korsija numru 5 dajsa oħra berba qaddifa Taljani, f'korsija numru 6 wkoll dajsa qaddifa mill-Italja, u mbagħad f'korsija numru 7 il-Birgu, f'korsija numru 8 il-Kalkara, f'korsija numru 9 Bormla, f'korsija numru 10 il-Marsa, f'korsija numru 11 dajsa wkoll berba qaddifa Taljani, u fl-aħanet aktar viċin in-naħa tal-isla f'korsija numru 12 hemm dajsa ta' Mar Samxet, però fuqha hemm erba' qaddifa minn pajjiżi differenti minn madwar l-Ewropa. F'din it-tieni edizzjoni tal-tiġrija tal-regatta tal-Pageant of the Sea, ovvjament il-rebieħ jieħu il-palju de Vallet, palju disinjat minn Antoine Farrugia li hija bandalora b'disin barokk illi tirrappreżenta l-seba' klabs tar-regatta lokali u anki id-dajes illi qegħdin jgħidu sem. Dajes illi issa qed jirħula propju quddiem il-Malta Labat, jiġifieri naħa ta' Ras Ħanżir fejn hemm hemm baga ħamra. Il-dajes se jduru maħħa biex imbagħad wara li jduru mal-baga jirritornaw lura tul il-port fejn ikunu nistgħu wkoll nassistu għall-finali. Allura qed naraw proprju żewġ dajes qaddifa Taljani, tajjeb ngħidu li f'żewġ dajes minnhom hemm ukoll qaddifa nisa, forsi xi ħaġa li għal Malta m'aħniex imdorin naraw għalkemm l-aqda regatta nazzjonali diġà ħabret illi fil-xhur li ġejjin se tkun qed taħdem ukoll sabiex tippromuovi il-qdif tal-regatta proprju wkoll fost in-nisa. Tajjeb ngħidu wkoll il-qaddifa Taljani jinsabu xi ftit svantaġġjati għaliex id-dajes li qegħdin jużaw huma il-dajes tal-park lori, id-dajes li jintużaw proprju għas-servizzi sabiex it-turisti u anki l-passiġġiera jkunu jistgħu jaqsmu minnaħa l-oħra għal f'dan il-port il-kbir. Ovvjament huma dajes li mhumiex fl-aqwa kundizzjoni għal tiġrijiet ta' dan it-tip. Proprju dajes issa jibdew iduru mal-bagi sabiex ukoll jibdew issa id-dritta finali għal din it-tieni edizzjoni tal-Pageant of the Seas il-regatta għal Palju de Vallet. Tajjeb ngħidu li sentejn ilu kienu Bormla illi rebħu l-ewwel edizzjoni ta' Pageant of the Seas, naraw proprju din is-sena wkoll min se jkun il-rebbieħ għal sena 2018, sena importanti il-Belt Kapitali Ewropea, il-Belt Valletta, il-Belt Kapitali Ewropea. Proprju issa il-dajes iduru mal-baga biex jibdew ukoll il-dritta finali. Qed naraw proprju hawnhekk diversi dajes, ovvjament huma il-dajes lokali li għandhom ukoll il-vantaġġ li huma imdorrin ukoll illi f'dan il-port anki f'kundizzjonijiet diffiċli bħal huma dawk tal-lum, il-kundizzjonijiet kemm tar-riħ kif ukoll tal-baħar illi qed jagħmluha diffiċli għal partiċipanti sabiex proprju jipparteċipaw. Qed naraw ukoll xi dajes illi jsibuha diffiċli sabiex ikomplu l-tiġrija. Minn fejn insabjina hawnhekk jidher li huma anki l-dajsa tal-Kalkara, però xorta waħda b'xi mod ikomplu il-tiġrija propju għal din edizzjoni tal-Palju de Vallet Pageant of the Seas. Regatta li ovvjament iżhom l-appuntament tal-avveniment importanti tal-lum il-7 ta' Ġunju għaliex propju il-regatta t-tiġrijiet tad-dajes huma l-eqdem tradizzjoni fejn jiddigwardja il-port il-kbir, tradizzjoni li saħan sitra tmur lura minn żmien il-kavalliri, propju wkoll skont l-istoriku Joseph Saracino, l-ewwel idea wkoll ta' xi tiġrijiet tal-regatta imuru saħan sitra għall 1642 taħt il-Gran Mastru l-Ascaris. Mbagħad ovvjament ma' żmien tiġrijiet li evolvew u tiġrijiet kif nafuhom illum bdew propju matul il-seklu ieħor is-seklu 20. Biex imbagħad fis-snin 50 daħlet ukoll l-aggregate shield, l-aggregate shield li għadha tintuża propju kol sal-żminijiet tal-lum
fjume il-Vittoria, fir-regatta tal-Vittoria. Et naraw propju ta' jessissa jibdew il-dritta finali, propju jinsabu għaddejjin minn qudiem il-Valletta Waterfront, minn dak li qed nara minn screens tiegħi hawnhekk hemm il-dgħajsa ta' Malsamxetta, anki d-dgħajsa tal-Isla, li tilajn tajjeb ħafna, ovvjament wieħed issa irid jistenna li d-dgħajsa jesbu aktar viċin tagħna ħalli jkollna stampa ċara ta' min jinsab fl-ewwel pożizzjonijiet. Jissilet propju għal-palju de Valletta, però minn dak li qed nara hawnhekk minn fuq l-screens huma propju l-Isla anki Malsamxetta li jinsabu tajjeb ħafna fl-ewwel pożizzjonijiet, qed naraw propju l-erba' qattifa tal-klab ta' l-Isla li huma Kensley Chantar, Shervingat, Ryan Shortino, Kertni, Abela, Wilson, però għandna wkoll il-dajsa ta' Malsamxetta, qed naraw propju l-erba' qattifa fuq id-dajsa tal-Marsa li huma Christian Buġeja, Clyde Battista, Rod Mallia u Adrian Schembri. Ovvjament issa id-dritta finali jibdew jesqu aktar biċin tagħna dawn it-tajjeb sabiex naraw minn minnhom se jerbaħ din it-tieni edizzjoni tal-Pageant of the Sea il-Palju de Valletta. Qed naraw hawnhekk l-erba' qattifa fuq il-dgħajsa ta' Malsamxetta, Malsamxetta Valletta ovvjament qegħdin jissiltu sabiex propju fil-sena fejn il-belt tagħhom, il-belt Valletta hija l-kapitali Ewropea, jippruvaw jibqgħu huma il-palju de Valletta, però huma anki l-isla li tilajna tajjeb ħafna, jidhru li forsi huma l-isla fil pożizzjoni mbagħad fit-tieni post għandna lill-Marsamxetta u jidhru wkoll tilajn tajjeb ħafna l-erba' qattifa fuq il-dgħajsa ta' Pirs Buġa. Marsa hawnhekk qed naraw ukoll fuq l-screens tagħna li jkomplu bil-qatfa tajba tagħhom, però jidhru l-isla li jinsabu fl-ewwel post, fit-tieni post hemm Marsamxetta, fit-tielet post hemm il-dgħajsa ta' Pirs Buġa.